Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jose Manuel Barroso awgura lil Prim Ministru elett Dr Joseph Muscat għas-suċċess elettorali li kiseb. Barroso qal li Joseph Muscat jista' jorbot fuq l-appoġġ tal-Kummissjoni Ewropea li ser tibqa' taħdem id fit ma' Malta biex tgħin lil pajjiżna jeleb l-isfidi u għaxtaqlu kull suċċess tul il-mandat tiegħu. Minnaħa tiegħu il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz feraħ lil moviment ġdid li nbena madwar il-Partit Laburista u lil Joseph Muscat li rrifera lih bħala ex-kollega tal-irnexxielu jikseb il-fiduċja tal-poplu. Filwaqt li sellem lil poplu Malti Ghawdxi li pparteċipa f'dawn l-elezzjonijiet b'turnout ta' aktar minn 93%, Martin Schulz qal li Malta tista' tħares il-quddiem għal tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Bil-President tal-Parlament Ewropew jgħid li minkejja li Malta hija l-iżgħar nazzjon fl-Unjoni Ewropea għandha importanza strateġika. Temm jgħid li l-Parlament Ewropew ser jaħdem ukoll ma' Gvern ġdid Malti fit-tħejjija u twettiq tal-Presidenza Ewropea f'Jannar 2017. Intant l-ewwel appuntament uffiċjali barra minn Malta l-Prim Ministru elett Dr Joseph Muscat ser ikun bejn il-ħamis u l-ġimgħa li ġejjin, meta se jieħu semm fil-Kunsill Ewropew fi Brussell.